Il-mistieden residenti tagħna Matteus b'dik id-daħqa jkun ħajnfajt ħaq kull darba li jarani. Kif inti? Tajjeb. Inti kollox sew? Jiena kollox sew. Illum għandna tema ħelwa ħafna. Engagement parties. U bħalma taf, engagement teach, okkażjoni importanti fjum it-tfajla, tkun kunu nippruvaw nidru l-aħjar li nistgħu. Mela, jekk jiena għandi l-engagement wara l-bib, jiġifieri pereżempju ftit tal-ġranet oħra, ftit tal-ġimgħat oħra. U nixtieq nitlef dawk il-5 kilo żejda. Hekk ta' malaj. Hemm xi tip ta' eżerċizzju li nista' nagħmel biex nitilfu malaj. Mhux issa, ċifimni, ġifieri jiddependi manka ċertu sajzi li nkunu diġà, ġifieri iktar manka ħna nkunu daqsxejn obis, forsi anka kategorija oħra jgħidu l-obistu. Fejn l-obeżda tkun daqsxejn qawwija mhux ħażin. Hemmhekk illi meta aħna nibdew nagħmlu ċertu bidliet fajjitna, pereżempju bdew niklu aħjar nibdew nagħmlu anke training, il-weight iktar faċli li jinżel għaliex għax ġismek għandu iktar qisu x'jaffordja li jneħħi. Però inqas ma jkollna xi ħam żejjed, iktar ġisimna ħajkun qed jilgħab logħba ta' prevenzjoni ngħidula, ġifieri mhux se jħallina nitilfu ħafna xi ħam f'salt għaliex għax dak huwa perikolus anke għal ħajjitna. Ġifieri ġisimna jaf illi jekk m'għandux ċertu storage u ħajinqabad pereżempju jew b'marda jew b'xi ħaġa daqsxejn iktar threatening, daqsxejn iktar ta' teddida għal ħajjitna, aħna faċli illi nkunu vera ħażin forsi anke nirriskjaw il-mewt. Allura dak il-fett loss u dejjem ħajara illi aħna għandna nqar ftit. Tal-inqas ftit fett madwar anke partijiet importanti f'ġisimna, speċjalment biex jipproteġu l-organi. Ġifieri permetti li jekk hux nifhmek dawk it-tfajliet speċjalment li forsi qegħdin dak il-ftit kilo saf kif tajta rejħa sa kun itlef dik it-tikka żgħira nħossni l-libsa toqgħod aħjar jew jien nħossni aħjar. Ġieli ma tkunx daqshekk faċli. Minkejja li huma jkunu jidhru tajjeb u tajtu le 2 kilos, 3 kilos kollox, xorta tkun diffiċli. U speċjalment fi żmien qasir, jiġifieri jekk il-persuna kienet diġà qed toqgħod ħafna attenta, qed tagħmel kollox ejja ngħidu kif suppost forsi taħt gwida professjonali u hija tbaqala dik it-tikka fett, ma jistax ikun dak waħda jisparixxi b'xi ħaġa tal-mirakli. Iva hemm manipolazzjonijiet ta' ġifieri hemm tekniċi tajjeb illi nistgħu nagħmlu permezz tan-nutrition. Iktar kont nsemmilek li kelli jiena ġifieri hemm ċertu tekniċi li anke nutritionist ikun jista' jigwidhom. Ta' x'jistgħu jagħmlu forsi biex anke ġisimhom f'dawk il-jum jgħidhom naqra inqas ilma. Ta' imma sinċerament, dawn huma affarijiet li ħajdumu sigħat biss għax imbagħad malaj nerġgħu nġibuhom lura. Kemm huwa importanti li wieħed jagħmel tassiet tad-demm biex ikun jista' jiċċekkja u jżomm lilu nnifsu kemm jista' jkun informat fuq nnifsu stess jekk għandux forsi xi problemi moħbier ma tkunx taf bihom. Di interessanti li tiġri normalment ma' nies illi jkun qed jippruvaw minn kollox. Però qisu għal xi raġuni m'hemmx li jagħmlu ċertu differenza fil-mod kif jidhru. Ħanerġa' ngħid fil-mod kif jidhru mhux fuq il-miżin, għax il-miżin jista' jkun illi jingannana bl-ikbar mod possibbli għaliex mirejl. Għax min pereżempju ma jkunx qed jagħmel ċertu exercises illi bihom se jsaħħaħ il-muskoli tiegħu pereżempju, anke nisa ġifieri mhux irġiel biss, importanti. Anke nisa illi jagħmlu dak li jgħidulu muscle toning. Jekk aħna ma konniex nagħmlu dawn tip ta' exercises qabel, iċ-ċans li dak il-muscle jiżviluppa u jikber ħajkun ħafna ikbar minn persuna li ilha pereżempju snin twal titrenja. Mela iktar ma ilek titrenja, inqas għandek ċans li tella muscle. Kemm tistema ironika, però huwa verità. Illi jkun hemm min jgħid isma' niżlet żaqqi. U jiena b'xi mod il-wert kważi bil-kemm iċċaqlaq dak għaliex. Għax għadna fil-bidu, għadna qed intellaw bil-mod dak il-muscle, għadna qed ninvestu tajjeb dak il-muscle, għax il-qudiem anke l-istess muscle li tellajna ħajjejna biex inkomplu tilfu x-xaħam għat-tul ta' żmien. Jiġifieri mhuwiex il-miżin kollox. U kif ngħidu dejjem, anke jekk mara tqaxxar xara, iġa tilfet minn fuq il-miżin. Jiġifieri tant ma jgħid xejn illi pjuttost ħajingannana. Imma f'każijiet illi iva dak li jkun qed jipprova minn kollox. Għandu gwida professjonali u xorta mhux qed jara bidliet, ta' min iċċekkjaw anke forsi nagħmlu full blood test għax anke jista' jkun ċertu hormones illi they are misfiring jgħidu bl-Ingliż, jista' jkun il-hormones ma jkunx qed jiffunzjonaw bħas-soltu biex ngħidu hekk. Il-mediċini jista' jkollhom effett? Bla dubju, hemm numru ta' mediċini li anke fuq il-leaflet stess jgħidulek possible weight gain. Jew inkella pereżempju increased appetite fejn dak li jkun jiekol iktar. Allura iva daw jistgħu jkollhom effett. Jekk naraw li kien hemm sudden weight gain, importanti ħafna nitkellmu ħat-tabib tagħna għax jista' jkun jirrekomandalna xi ħaġa alternattiva. Ġifieri importanti mhux noqgħod ngħidu le għax hekk qalli jista' jkun li dak it-tabib ma kellux moħħu illi inti ħajkollok dawk is-side effects mela tkellem miegħu ħalli jgwidak aħjar, importanti.
Mela għandek persuna li hija healthy, jew tħossa healthy, ħanajdu hekk għax ġili taħseb li inti healthy u ma tkunx. Tidher tajba, però xi raġuni oħra xorta da ma tistax titlef il-weight tagħha. Ekku. X'issa jkunu raġunijiet? Kif qed ngħidu Propju ġifieri l-istess affarijiet, ekku jiġifieri prosit, ġifieri sempliċement- pereżempju hemm min ikun diagnosed li għandu hyperthyroidism, anzi skużani, hypothyroidism bil-kontra. Li t-thyroid tkun qed taħdem bil-mod. Tajjeb, u f'dak il-każ anke hemm ġifieri mediċini illi tabib ikun jista' jigwida l-persuna. U hemm kundizzjoni oħrajn iva, anke sempliċement il-contraceptive pill Mirejl. Naraw ħafna nies illi meta jkunu bdew ċertu tip ta' brand, tajjeb, jew ċertu tip ta' contraceptive pill ikun hemm anke weight gain. Però kif qed ngħidu t-tabib jista' jigwidana anke fuq dan il-qasam. Min-naħa l-oħra, min ikun ċertifikat illi kollox huwa sew mela ħareġ il-blood test right, għamilna forsi anke proċeduri oħrajn li sabu li kollox sew, però xorta mhux qed issir il-bidla, normalment naqgħu fuq numru ta' żbalji komuni. Fosthom illi jkun minalina li qed nieklu inqas milli fil-fatt qed nieklu. Dak huwa żball komuni. Number 2 jkun hemm min jaħseb li qed jagħmel iktar exercise, allura qed jaħraq iktar kaloriji milli fil-fatt ikun qiegħed jaħraq kaloriji. U jkunu daw it-tip ta' perceptions, hemm min imur l-estrem ieħor, jagħmellek perjodu pereżempju dak li jgħidu crash dieting, fej il-persuna ma tikol kważi xejn, jew tikol vera ftit għal tul ta' żmien, x'jiġri għal-bidu forsi tara ċertu riżultati. Għax ġismek qisu ħajkun fi stat ta' sorpriża li jgħid illallu. Da mhux qed titini enerġija, mela ħa nipproduċi l-enerġija mix-xi milli għandi storjat. U mbagħad tant ġismek draħ anka dik id-dieta li hija ħażina, illi inti jekk anke għadek qed tikol l-istess. Kif kont qed tikol ftit tal-jum qabel fejn ma kont qed tikol xejn, xorta ġismek mhux se jħallik tkompli titlef ix-xaħam. Allura, iva, jista' jkun ukoll li l-persuna ma tkunx qed tikol biżejjed u dik ħad tagħmel iktar ħsara milli ġid, speċjalment fit-tul ta' żmien. Importanti ħafna. Ħafna raġunijiet għalfejn. Ħafna kollox. Huwa daqshekk diffiċli nitilfu il-weight. Ġina għattu le sajtingna sigrit li nistgħu nitilfu 5 kilo sa malajr imma L-ikbar sigriet l-iktar ħaġa tista' ssir kważi ċumbum huwa naqtaw it-sokkor. Xi ħaġa li nisimgħuha żmien, però ħafna nies. Sokkor xew min jgħidlek il-ħobs u l-aġin. Mela, il-ħobs u l-aġin meta anka jissarraf biex nużaw kelma sempliċi f'ġisimna, ħaj jissarraf f'zokkor. Zokkor, mela. Iġifieri ġejna l-istess xorta. ħaġa. Però hemm gradi differenti, hemm iġifieri zokkor li nżidu mal-kafè, pereżempju li huwa fost l-ar. Table sugar pereżempju huwa tip ta' zokkor ħażin ħafna. Imbagħad hemm tip ta' zokkor li anke jiġi mill-frott li huwa zokkor naturali. Ma dak ukoll qed taraħ. Le, mhux fl-istess kategorija. Ġifieri hemm tipi differenti ta' zokkor, illi però f'ammonti kbar, anke kif ikun zokkor tajjeb, zokkor naturali, xorta mhux se jgħinna. Ġifieri, li neliminaw it-zokkor tal-inqas, zokkor artifiċjali, zokkor illi jollilna anka kif se naqbdu npoġġuha b'mod sempliċi ħafna. Mod diplomatiku. Li jollilna dak li jgħidulu il-blood sugar levels, ġifieri zokkor fid-dem, nistgħu npoġġuha hekk. U imbagħad da zokkor fid-dem iktar ma jola Mirejl, iktar ħajistabat mal-art f'daqqa, mal-art mhux ġifieri. Iktar ħajistabat mal-art. U l-ħajjiġri ħajkun il-ħerġa qabadna l-ġuħ. Jerġa' qabadna l-ġuħ, forsi nerġgħu morru għall-istess ħaġa u nerġgħu nbdew is-cycle. Erġajt ollejt il-livell ta' zokkor fid-dem, erġajt waqqajtu u nibqgħu sejrin hekk. Mhux tab xejn jkun hemm min jgħidlek għadni kemm kil tikla ħelu, reġa' qabadni l-ġuħ x'inhu jiġri. Tipikament dan ikun il-każ. Jekk nieklu ikel illi dan livell ta' zokkor ma jagħmlux daqshekk impatt għoli, aħna ħanibqgħu stabbli anke l-enerġija tagħna ħad tkun iktar kontrollata u rilaxxata biżmien flok ħafna enerġija f'daqqa mbagħad nerġgħu niġu back to square one. Kieku kelli nsaqsik li mu l-aħjar tip ta' exercise huwa l-cardio li mu l-aħjar tip ta' exercise. Mela, irridu combination ta' tnejn. Irridu exercises illi jużaw purament il-qalb. U cardio tfisser qalb biex nagħmilha xejn spunżaj. U anke rridu exercises li jsaħħulna l-muskoli. Mela exercises li fihom qed nużaw il-weights. Issa l-weights mhux bil-forsi jkunu dumbbells, ħadid jew tal-plastik tkun xi jkunu, però nistgħu nużaw anke ġisimna stess. Hemm dawk li jgħidulhom body weight exercises fejn inti qed terfa' lilek innifsek biex ikollna ftit idea żgħira. Però daw li huma importanti ħafna mhumiex ġast biex jibnulna l-muscle, però kif tkellimna anke ftit meta bdejna llum, Mirejl, huwa għar-raġuni li dak qisu investiment illi l-qudiem il-muscles mhux se jibqgħu jikbru. Alright, għax kulħadd qisu jasal f'ċertu punt fejn jibda jnaqqas, però inti ġismek stess ikompli jiekol mix-xaħam li għandek storjat għax investejt f'dan il-muscle matul iż-żmien. Ġifieri dik xi ħaġa importanti. Kif qed ngħidu, mhux ħajsir fl-aħħar 5 tim qabel l-engagement party. Dan huwa xi ħaġa du naħsbula minn snin qabel.
Snin, di tinsema kera minn snin qabel, minn ġimgħat jew minn xhur mhux daqshekk, però minn snin. Ifimni, għax iktar ma inti tagħmel anka pressure fuqek innifsek u x'inhu huwa stress mentali illi fi żmien 3 xhur irid niġi fl-aqwa forma ta' ħajti. All right, nistgħu naslu b'xi mod, però b'konsegwenzi li jistgħu jkunu anka perikolużi u forsi anka jajjuna daqsxejn iż-żejjed. Maħna badnilekx li imbidlu, għatlek kemm titlew dak il-ftit. Vera, naqbel miegħek ta' naqbel miegħek li wieħed meta jagħmel id-dita jrid joqgħod attent ħafna u ma nasqux waħed. Għax tajba qedaw, inqas m'għandek żmien, iktar minn ħadd tagħmel xi ħaġa estrema, iktar ħadd kompli tiekol minn dak il-masil li forsi anka inti rabbejt. Jiġifieri jista' jkun li x-xogħol tajjeb li għamilt matul is-snin, kważi kważi ħassart nofsu meta inti mort tal dawn l-affarijiet estremi. Importanti. Mela, importanti ħafna qegħdin ngħidu hawnhekk illi isma' l-iktar ħaġa huwa li tnaqqas it-sokkor. Dik hija l-iktar sigriet li nistgħu ngħidu hekk, illi mill-ewwel ħajħalli riżultat, mill-ewwel. Allura iktar ma naqqas il-zokkor, iktar ħantlef pis malaj. Bla dubju. Issa ħanerġgħu ngħidu, mhux kull zokkor huwa l-istess, jiġifieri l-karboidrati jinqasmu fuq spektrum kbir. Nevitaw dawk ngħidu l-karboidrat, qed ngħidu l-ħobs, l-aġin u xejn. Eżempju. Patata, chips u x'nafin. Frott minn kollox. Tajjeb hemm kategoriji hemm daqsxejn numru kbir ta' items taħt il-kategorija. Però jekk neliminaw taħt il-carbs ukoll? Iva, il-frott jaqa' taħt carbohydrates. Interessanti. Interessanti ħafna. Jekk neliminaw it-sokkor artifiċjali mela aħna qed nitkellmu fuq ħelu, fuq deserti, fuq dak it-sokkor ta' mal-kafe, dak it-sokkor ta' mat-te, cocktails. Dak huwa t-sokkor artifiċjali. Dak huwa t-sokkor artifiċjali, anke famużi cocktails. Ħanieħu drink u żgur. Dak id-drink mimli sokkor apparti alkohol, eżattament, ġifieri anke l-alkohol minnu nnifsu huwa ingredient li b'debda mod mhux se jgħinek. Però ironikament biex anke dak li jkun forsi illi jieħu xi drink fil-weekend inseraħlu moħħu. ċertu studji sabu l-aħjar tieħu xi drink wieħed minflok ma tieħu xejn, anke minħabba l-ansjetà, mill-mod kif inti integra mas-soċjetà, tajjeb ġifieri kultant, anke ammonti żgħar jistgħu jgħinuna mhux ifixkluna biss anke fejn jidħol l-alkohol. Ġifieri, inżommu daqsxejn bilanċ bħal dejjem. Mela jekk xi ħadd imqarja d-dinu minn moħħu li jitlef titwej tal-engagement, idealment ibdew ħasbu minn ħafna qabel. Tajjeb ngħidilhom ħallux għall-aħħar ftit. Le. Għax inti stess ħadbatihom. Inkellem bestu f'panġira. Iktar ma tkun jibsa l-panġira, iktar jinnexxilek titaffel ġol libsa. Naqbad miegħek. Grazzi mill-qalb il-Mattejos, mu pjaċin nitkellem miegħek. Grazzi minn hawnhekk ħammorru għall wardrobe tagħna.